Il-każ tal-Fuljett Anonimu li l-Partit Nazzjonalista bat lil ħaddiema taċ-ċivili jieħu żvolta differenti. U dan kif wara l-President tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli, issa anki l-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal illi dan il-Fuljett mimli gideb wasal int il-ħaddiema taċ-ċivil b'kombinazzjoni. Għal mistoqsija ta' One News il-Prim Ministru insista li l-informazzjoni dwar il-ħaddiema taċ-ċivil inġibet minn fuq ir-Reġistru Elettorali. Dwar il-Fuljett iva tweġiba hija sempliċi, l-informazzjoni ġiet mir-Reġistru Elettorali. At random intażlu ismijiet illi mbagħad irċevew Fuljett. Fir-Reġistru Elettorali iżda jkun hemm biss l-isem, in-numru tal-karta tal-identità u l-indirizz tal-persuni u mkien ma jkun hemm indikat x'impjieg għandhom. Fil-każ tal-Fuljett Anonimu tal-Partit Nazzjonalista, dan iżda ndbat speċifikament lil eluf ta' ħaddiema taċ-ċivil. Dan ifisser li bil-kontra ta' dak li qal Lorenz Gonzi, il-Partit Nazzjonalista qatt ma seta' għamel użu mir-Reġistru Elettorali biex identifika min huma l-ħaddiema taċ-ċivil u jibatilhom il-Fuljett Anonimu. Dettalji bħal dawk użati mill-Partit Nazzjonalista biex bat il-Fuljett Anonimu tiegħu huma fil-possess ta' numru ristret ħafna ta' nies fl-amministrazzjoni pubblika. Din biex l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista ġabar tarif personali dwar in-nies kif tikkonferma email illi kien bat Pawlu Borċolovir lill-Ministri kollha lejn tmiem l-2008. Permezz din l-email, Borċolovir kien talab biex informazzjoni personali tan-nies tkun merfuha f'post ċentrali bil-għan ikun li tintuża meta l-Partit Nazzjonalista jiġi bżonna.